Il-ġimgħa wara nofsinhar il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici iltaqa' ma' koppja li t-tnejn li huma kienu jabbużaw mid-droga. Kenneth Karwana li għandu 34 sena fetaħ qalbu dwar kif ħad droga għall-ewwel darba. Kont żgħir moħħerrieħ u faċli taqqa' ġo fiha dak iż-żmien. Issa kienet trend dak iż-żmien li bdiet dieħla u għasekkonta ġifieri tmiss darba u tibqa' għaddejjew. Kien id-dam jabbuża mid-droga 15-il sena. Is-sieħba tiegħu Wendy li għandha 38 sena kienet ilha tieħu droga għal 19-il sena. Ġo crowded places kont nissi ħafna u ma ġibt il-konfidenza, imma wara ħafna sinti realizza li ibsa ma tkunx tista' toħroġ minnha. Il-koppja iltaqgħu flimkien meta kienu għadhom jabbużaw mid-droga. Minkejja il-kuraġġ li ppruvaw jagħtu lil xulxin, il-vizzju rebħilhom kemm il-darba. Kien meta Wendy skoprit li hija tqila li l-koppja bidlet ħajjitha. F'dal każ jien li li kien it-tifel. Tifhem, qed dak it-tifel li tinti ħajja tajba u mhux jieħdoh tal-appoġġ jew hekk. Mal-Ministru Kenneth u Wendy tkellmu dwar kif ħajjithom inbidlet minn meta waqfu d-droga. Esprimew ukoll il-fehma li r-riforma fil-liġi ta' droga tista' tgħin lill-vittmi. Kienet stqar kif il-ħabs mhuwiex soluzzjoni biex persuna jieqaf minn dan il-vizzju. Billi tieħdu l-qorti. Żidlu problema fil-verità. Żidlu iktar problemi temli iktar bir-rabja, rabja s-soċjetà u joħroġ u jagħmel ar. Qed tifhem issa da jridu jingħaqdu counselors, social workers, kif jgħinu lili. Owen Bonnici qabel il-persuna trid tingħata l-għajnuna u mhux tiġi timbrata bħala kriminali. Iżda fuq kollox Kenneth kellu dan l-appell x'jagħmel. Nista' ngħidilhom tibdiex għax ma tkunx taf biex dieħel.